Valletta 18 bidea innovattiva oħra, din id-darba b'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta. Lan tal-inizjattiva huwa li jitfakru memorji ta' dak kollu li għaddew minnu missirijietna fuq il-baħar. Id-dettalji tal-inizjattiva kienu mħabbra miċ-ċermen ta' V18 Jason Mikallef waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu. Bekk il-pubbliku se jkun imħeġġeġ biex iġib miegħu oġġetti antiki u rari li għandhom x'jaqsmu mal-baħar. Liam Gawċi, kuratur tal-Mużew Marittimu Malti, jitkellem dwar is-sinifikat ta' din l-inizjattiva. Din id-darba qed inżidu xi ħaġa fiha wkoll, apparti r-reenactments u l-ikel tas-seklu 18, ħajkonna area fil-mużew fejn in-nies qegħdin nitolbuhom iġibu l-oġġetti tagħhom li għandhom storja tal-familja tagħhom, l-istorja tal-passat tal-familja tagħhom, iġibu l-oġġett hemmhekk u aħna nirrekordjaw inżommuh għall-futur u l-oġġett intendi joħduh lura imma aħna ħajkonna id-digital copy tiegħu u nżommu din l-informazzjoni li tant hija importanti biex nikdbu l-istorja ta' pajjiżna. John Buttigieg, iċ-ċermen ta' Heritage Malta, tkellem dwar kif dan huwa avveniment annwali li dejjem isir fil-15 ta' Ġunju. Iżda din id-darba se jsir b'differenza kif se jkun qed jittieħed rekord ta' kull oġġett miġbur biex l-esperti jkunu jistgħu jinterpretaw l-istorja warahom.